Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Ser jiġi implementat servizz ta' case management bilan li anzjani li jgħixu fil-komunità jingħataw l-appoġġ li jkollhom bżonn. Dan tħambar f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela. Ġi spjegat kif b'dan is-servizz li se jitħaddem mid-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità se jwassal għal tnaqqis fl-ammont ta' persuni li jiddaħlu l-isptar jew fid-djar residenzjali. Fil-fatt dan is-servizz jinkludi case manager li se jkun qed jikkordina u jipprovdi kura ffukata fuq il-bżonnijiet tal-anzjan jew anzjana fil-komunità. Dan billi anke jassistihom fejn jidħlu servizzi oħra bħal dak tar-respite u servizzi provduti minn entitajiet oħra bħad-Dipartiment tal-Kura Primarja. Ġi spjegat ukoll kif il-klijenti li huma eligibbli għas-servizz ta' case manager huma fost l-oħrajn persuni li ma jistgħux joħorġu minn djarhom, għandhom mart kroniku u kundizzjonijiet komplessi u li m'għandhomx biżżejjed sapport mingħand raba jew ħbieb u klijenti li jgħixu fil-komunità u li qed jesperjenzaw diffikultà biex ikampaw mal-kundizzjoni tagħhom. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela sostna l-importanza ta' dan is-servizz li se jkompli jassigura l-aqwa kura fil-komunità. Ħajkollna sistema fejn ħajkun hemm xi ħadd speċjalizzat li jista' jgħin lill-individwu jagħti l-input iktar milli ġast l-individwu għandu contact number, għandu persuna li jista' jirreferi għalih u persuna li jista' jiġi fdat li ħajjin il-persuna tilħaq l-aspirazzjonijiet tagħha. Il-kap eżekuttiv tad Dipartiment tal-Anzjanità Attiva Renzo De Gabriele spjega li tobba u jew professjonisti jistgħu jirreferu anzjani li jeħtieġu valutazzjoni holistika fil-komunità mit-tim tal-Comcare permezz tal-applikazzjoni tal-Anzjanità Attiva u kura fil-komunità u jimmarkaw domiciliary nursing jew inkella billi jċemplu fuq in-numru 22 58 93 93.